L-ewwel ta' Marzu, Beatu Pietru René Roque, saċerdot, għex bejn l-1758 u l-1796. Kien saċerdot minn Vanne, kien l-unika wild fil-familja u missieru miet ftit wara li twieled hu waqt li kien ġej lura minn xogħol fuq negozju, għalhekk qatt ma ra lil Pietru. Kien ta' saħħa fraġli ħafna u bniedem ta' statura żgħira u dgħajfa. Ġie ordnat saċerdot fl-1782 u sar il-kappillan tas-Sorjiet Xebbiet tal-Irtiri. Iżda wara 4 snin mar Pariċi u daħal fil-Kongregazzjoni tal-Lazzaristi, magħrufin bħala il-Kongregazzjoni tal-Missjoni ta' San Vincenz de Paul. U kien għadu ma temx in-novizzjat li s-superjuri batuh bħala professur tat-teoloġija fil-Velt ta' Vanne, Art Welidu. Hemmhekk faqqat ir-Rivoluzzjoni Franċiża u hawn wera eroiżmu biex iwettaq kull xorta ta' appostolat. Fl-1791 irrifjuta li jieħu ġurament kostituzzjonali tar-reġim rivoluzzjonarju u fuq l-eżempju tiegħu ħafna saċerdoti li kienu ddeċidew li jieħdu dan il-ġurament irrifjutawh ukoll. Meta s-sitwazzjoni saret iżjed ħarxa u l-għassa kienet iżjed intensa, beda jmur iqaddes fid-djar privati u jkompli l-appostolat tiegħu klandestinament, iżda l-qudiem kellu saħansitra ibiddel ismu. F'lejliet il-miliet tal-1795 mar jieħu il-vjatku lil xi morda u wieħed eretiku kixfu, ġie arrestat u mitfuh il-ħabs. Waqt li kien il-ħabs kiteb artiklu bħala difiża tal-Knisja Kattolika u kien iwettaq appostolat fost il-ħabsin. Meta ġie moti s-sentenza tal-mewt, niżel arkubtejh, talab lill-Alla u ġie moti il-giljottina. Kien fl-ewwel ta' Marzu tas-sena 1796 huwa ġie beatifikat fl-10 ta' Mejju tal-1934. Ir-relikwi tiegħu huma meqjuma f'Vanne. Ir-rakkont jgħid hekk. Fit-3 ta' Marzu tal-1796, is-saċerdot Pietru René Roque kien meħud mill-ħabs fejn kien miżmum f'lejliet il-miliet ta' qabel, meta kien ġie arrestat minħabba l-akkuża li ħa il-vjatku lir-raġel marit. Fi Franza, ir-rivoluzzjonarji damu ħafna jippruvaw jikkonvinċuh ħalli jbidlulu femtu u jġeluh jaġġorna ruħu għall-bdil ta' żminijiet u jaddatta ruħu għar-riti ta' qima li kienu ġew adottati mill-awtoritajiet rivoluzzjonarji. Iżda Fader Roque li kien magħmul xkejken tant li kien magħruf bħala Le Petit Prete min-nies tal-lokal, żamm sod fil-fidi tiegħu. Qabel l-eżekuzzjoni, il-kullar Ruman tiegħu ġie maqtuħ, rasu ġiet imqaxxra u għalhekk ma kienet fadallu l-ebda sinjal tas-saċerdozju tiegħu u jdejh ġew marbuta wara daru. Fit-triq lejn il-giljottina beda jkanta kanzunetta ta' tifħir li kien kiteb fil-ħabs u rnexxielu jagħti l-arloġġ tiegħu lill-bniedem li kien ittradih. Ommu kienet preżenti waqt il-proċess kollu fejn kienet abbużata b'mod orribli mir-rivoluzzjonarji li bdew jgħidu magħha u jgħidula int rabbejt monstru. Kienet ukoll preżenti waqt l-eżekuzzjoni ta' bina li kienet ser tiġi imwettqa minn wieħed mill-istudenti preċedenti tiegħu. Fl-eżortazzjoni appostolika Gaudium et Exsultate ifirħu u temmew tal-qdusija tiegħu Franġisku dwar is-sejħa għall-qdusija fid-dinja tal-lum insibu dan li ġej. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ġesu innifsu jisħaq li din il-mixja hija kontra l-kurrent
sal-punt li tagħmel minna persuni li bħajjithom stess jisfidaw lis-soċjetà, persuni li jagħtu fastidju. Ġesu ifakkar kemm nies huma ippersegwitati u ġew ippersegwitati sempliċement għax issiltu għal ġustizzja, għax għexu l-impenji li ħadu ma' Alla u mal-oħrajn. Jekk ma nixtiequx nispiċċaw marqa f'medjokrità mudlama, ejjew ma nippretendux li jkollna ħajja komda, għax min irid isalva ħajtu jitlifha, hekk insibu f'Mattew kapitlu 16 vers 25. Biex ngħixu l-Evanġelju ma nistgħux noqogħdu nistennew li kollox madwarna jkun favorina, għax ħafna drabi l-ambizzjonijiet tal-poter u l-interessi tad-dinja ikunu qed jilagħbu kontrina. San Ġwanni Pawlu II qal li soċjetà hija aljenata jekk il-forom tagħha ta' organizzazzjoni soċjali jew ta' produzzjoni u ta' konsum jagħmluha aktar qibsa li tagħti lilha nnifisha ħalli jkun hemm solidarjetà bejn il-popli. F'soċjetà aljenata bħal din, maqbuda f'orkestrazzjoni politika, medjatika, ekonomika, kulturali u saħansitra reliġjuża li xekkel l-iżvilupp awtentiku uman u soċjali, il-ħajja tal-beatitudnijiet issir diffiċli u tista' wkoll tidher f'dawl ikraħ ta' suspett u tiġi imwaqqa għaż-żufjett. Il-persekuzzjonijiet mhumiex realtà tal-imoddi għax anki llum qed imbagħtu minnhom kemm bit-tixrid tad-demm bħal tant martri ta' żminijietna u kemm b'mod iżjed sottili permezz ta' kalunji u qlajjiet folots. Ġesu jgħid li jkun hemm il-ferħ meta jaqalaw kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Insibuh f'Mattew kapitlu 5 vers 11. Drabi oħra ikun żebblih li jipprova jisfigura l-fidi tagħna u jgħaddilna ta' nies boloħ. Li nilqgħu ta' kuljum it-triq tal-Evanġelju minkejja l-problemi li toħolqilna din hija l-qdusija. U int qed tmur kontra l-kurrent minħabba Kristu u l-fidi Kattolika Rumana tiegħek? Qed tibqa' sod jew soda fl-istqarrija tal-fidi u fix-xhieda tiegħek ta' veru nisrani jew nisranija kull darba li tiltaqa' ma' kull forma ta' kuntrarju, gideb u insulti? Fil-waqt li inti miexi jew miexja fid-dawl ta' Kristu u tat-tagħlim tal-Knisja Kattolika, x'inhu l-aktar importanti għalik? Kif qed jarak Alla jew kif qed jiġġudikawk il-bnedmin? Lil-lom il-Beatu Pietru René għalula li rabbiet monstru, mentri fir-realtà din l-om kellha l-nur li tgħid li bina 100 martri għal Kristu u l-Knisja niżlitu mal-lista tal-Beati. U lanqas ma miet id-disprat għax fi triqtu lejl il-Guljottina esprima l-ferħ tiegħu billi beda jkanta tifħir lil Alla. Kemm għandna x'nitalmu mill-qaddisin. Talba. O Beatu Pietru René Roque, patrun tal-morda, itfal ħarsa tiegħek fuq dawk li jinsabu fuq is-sodda ta' dbatijietom. Issa li inti tinsab fis-sema u li għandek qawwa kbira quddiem Alla, idħol għalina b'talbek ħalli aħna wkoll niksbu s-saħħa f'ġisimna u b'mod speċjali fir-ruħ tagħna ħalli nkomplu nagħtu xhieda għal Kristu sal-aħħar nifs ta' ħajjitna kif għamilt inti. Amen.